Ekku, l-ura maħna u għanna maħna l-il-fjona mikallef, il-ġdijt, kif inti kollu s-sew? Grazie. Ġejna wasalna għas-sezzjoni tal-moda, fejn naf li tkun tistennew ukoll, intom ħafna nisa minn ġimgħa ġimgħa u ħanħalli f'idejk għal nibdew naraw. Iva, għandna ħafna ta' għandna disa modelli, għandna oħra ġdida, jiġifieri għandna naraw 18 tibdil, jiġifieri għandna mhux ħażin. Ħan nibdew b'Amanda. Amanda għandha libsa fuq il-bizzilla, qed naraw li l-bizzilla ma tonqos, kull ġimgħa tidħol fuq kull tip ta' libsa, qiegħda miksija bl-aħmar minn taħt din id-darba. Imbagħad dik il-bizzilla jekk irrakmata fuq il-libsa kollha sewda tibqa' tiela jisa' turtleneck ġifieri taħsbu polo ma jitla bon wieħed, eżatt malon hekk. Dik hija naħseb l-iktar stil fashionable fil-verità u b'dawk black mim l-istilek tibqa' tiela turtleneck libsa iktar fashionable. Ħandaw wara sekonda, ħadd orikom kemm għandha gost ħelu minn wara. Tieħdu daqsxejn idea, rajt dak iż-żibda hija qed jidher, tkellimt fuq ftit tal-ġimgħa tilu did-darba qiegħed fuq is-silver u għandha dak il-gost hekk minn naħa ta' wara. Hija libsa li you can't really dress it down, Ryan, di, aktar libsa pulita biex toħroġ biha. Fil-verità xinta, raħdi, ġata la pulita, tek ma tix ħatoħroġ biha. Ma kifatna fil-ġimat li għaddo, issa għandu naħsbu għal-milit, ġifiri forsak li kun jgħajlek għataħseb millun, Iva, millun. Mux lejlit, lejlit, un bat id-għajtu għara kem ma sibna xej, kem rajna affarijiet, issa, għax lejlit, ħat ma ħajfassa lejlit, lejlit li jibqa jibqa. Mela żewġ tilbisi fuq tonalità tal-aħmar, imma fuq tamariża aktar milli nixtieq nitkellem fuq il-libsa li qed naraw bodycon, jiġifieri libsa dejqa bil-minimizerek fil-ġenb. Nixtieq nitkellem fuq dik il-kappa li hija xi ħaġa vera utli għal mara Maltija jew mara Mediterranja fil-verità. Il-għala, għax aħna kesħa kbira ma tantx għandna ddum biex jaqleb it-temp qed jaqleb ftit ma mhux qed jaqleb xi kesħa biex jisilġew hekk. Imma dik il-kappa tkun ideali. Inti spiss tarani b'dik it-tip ta' kappa u tgħidli kemm pulita, kemm tidherek u qed tara dik naħsibha u nġiba fuq il-modelli hekk dik hija kappa vera utli. Qed tagħmlilkom kif tista' tilbisha jħarġet biha miftuħa wissa r-repjata magħha u qiegħda fuq it-texture ta' soft wool. Naħseb dik xi ħaġa utli għall-temperatura tagħna. U tlibsek, eh, għaġin tkun blibsa per esempio tax-xogħol il-bistila pereżempju. Bravo, għax-xogħol tajba hija ngħidu li sejra okkażjoni, ngħidu lek imma l-libsa eleganti ħanilbes dak il-coat is nimketfna, mhux ma tkunx imketfna, tkun pulita, mek trid tkun stylish. Naħseb dik il-kappa tkun it-tibdila tiegħek. Libs oħra sempliċi fuq tonalità tal-aħmar, il-gost jgħat fil-komma u fin-neckline kif jitlara tidurilkom fil-ġemp biex torijilkom, in-neckline hija daqsxejn il-fuq ġifieri skollatura kbira m'għandniex, għaliex għamilt tilha zittilha dawk l-imsielet u l-ġiżirana kollox pariċ u ġibna t-tibdila verament ħelwa għamlet iż-żarbun fuq tonalità ta' kulur debi wkoll, it-tajts żamejnhom fuq lawn ċar għal ma dak l-aħmar ma tiġi skura, hija libsa sempliċi ħafna ma tant għandha kwalità tajba bħala libsa li it stands out xin tilbisa il-fitting joħroġ sabiħ ħafna. Issa peress li t-temp qed jaqleb ftit ħanuri żewġ tilbiesi fuq Poletto Rita. Li huma l-istess l-uħdim ħafna li jkunu l-istess imma tridu tażlu t-tonalità għodu attenti x'ixraq ilkom kulur. U t-temp qed jaqleb daqsxejn, ġifieri minn flok bidtilkom fuq il-visco jersey għax hawn min jgħid l-isma' jiena nħobż daqsxejn dik il-frisk, għamintilkom fuq materjal ta' soft wool. Il-libsa mhijiex fitted hija A-line, jiġifieri tiġib daqsxejn A-shape. Fuq Poletto qed narawha tonalità ta' blu bil-creams. Mbagħad fuq Rita ħa narawha tonalità ta' oranġo fl-aħmar bl-iswed. Issa dejjem għodu attenti mhux i ta' Poletto ġbitni, le ta' Poletto jintajba fuq. Forsi fuq kollox ta' Rita huwa l-kulur aħjar, alla volja tnejn għandhom xarhom fuq it-tonalità ċara, imma qgħod attenta li waħda tkun tixraqlek għandhom l-irtok vera aktar qed jikkumplimenta għandna t-tibdila, nirringrazzja l-Antonella kemm sebħithom iżjed u dawk il-ġiżirani u l-basktijiet li nżidilkom magħhom bħal aċċessorji għodu attenti għax ukoll jagħmlulna t-tibdila. Qed ninnota għalkemm forsi l-kulur jinsab isfel xorta titqablu mal-karnaġġ. Eżatt, u hekk tinnota peress li l-bisi mhux twal ħafna u forsi libistom fuq nisa naqri iktar kbar mill-età, jiena tajt żid darba minnhom fuq il-off black, mhux dak l-iswed skur imma minnhom fuq l-off black. Għodu attenti għal daw l-affarijiet li qed ngħidli għal fejn fdaqa waħda qlib tal-off black għax anke l-libsa fuq is-soft wool issa libna materjal iktar oħxon. Ġifier nifla ħna għamel dak l-iswed, alright, jiġifieri inti dejjem tittadatta ma xiex inti libsa u għal xiex qed naħsbu għal ġimgħa dejjem li ġejjin. L-istess, ħanarraw l-araw li mhux l-istess tip hekk mhux qisu l-istess, huwa l-istess ġlek wieħed fuq il-tonalità tal-blu bl-aħdar u waħda għandha t-tonalità tal-blu fil-korall bl-aħmar. Imma fuq Mariza, fuq Monika għamintilha l-qalzit il-klassiku għax ħafna nies jgħidu li jien bil-klassiku nħobb noħroġ dak il-qalzit jew pencil, skirt jew qalzit klassiku. Ma jimpurtax hekk int ma toġbokx il-libsa xorta ħadd tkun tidher pulita, għamintilha kamiżol fuq tonalità tal-lime green li qabbiltu eżatt ma tal-ġaketta sa jgħidu li inti ma tqablux eżatt. Mur għan-navy blu, tmurx għall-abjad għax l-abjad jaf jiġi
jisu jider flokta taħt minn taħt. U xej attenti, ġew ma m'hemmx l-abjad nuża l-abjad. Għandha l-basket fuq tonalità tal-blu wkoll tal-alakka u qed naraw kemm ġiet smart. U hekk ħanurikom kemm versatili dal-ġlek, tista' kważi anke tagħmlu fuq jeans, tkun tidher dik smart casual. Issa fuq grejs ħanarawha. Jisum meta tilbes libsa tkun tidher iktar eleganti, ma ħafna nies jgħidlek ma nħossniex daqshekkhom, da ma jimpurtax għalhekk tajtkom id-diversità kif tistgħu tagħmluha. Grace għandha l-istej ġlek tiddarba bit-tonalità tal-blu ma' mħallat fil-korall bl-aħmar u minn taħt tagħmel tilha shift dress blu hekk forsi tiftaħieli naqra nurhom dik il-libsa kemm ikomda. It's a proper dik hija shift dress libsa dejqa materjali kun jisu biex niftehmu ta' sut. Alright, biex ikun jaqbillek ma' ġlek għax ħafna nies jgħidu ma' shift dress eżatt x'inhi hija libsa dejqa u l-kwalità tal-materjal. Għalli ġizirana mux daqsek ċanki u għamlitilkom iż-żarbun u l-basket id-darba fuq it-tonalità tal-aħmar bla-lakka u xeraq ħafna. Ġifiri, didejem najdilkom, sa' forsi għamlini ma dak l-aħmar ħafna jnajdjaqni tilbes blu, Iva, tilbes blu. Ma tilbis sabjat, għax mux rebbija, ħarifa. Għodu għattenti. L-abjat. Ejja najdu għanilbsuħ f'April. Għazi tibdila t-tista tilbisa f'April u koll, flight per eżempju, għalli xajt ma ħanħalli ftit periodu ma nilbisa xum bat neġan nilbisa. Tista tibda teqleb għall-labja ta' zarbun u l-basket, imma għalissa din fil-ħarifa mux fil-rebbija. Mela, ħanerġaw nil-qaw ma' nal-ġuliet li kienet ma' nal-ġimgħa l-oħra u koll għandha visco jersey libsa tonalità ta' iswed minn naħa ta' fuq u mbagħad stripes minn naħa t'isfel u min jgħidlek imma l-stripe ma jħajs xinx għalhekk libistu fuq is naqri kbar jiena għax kif għandu jħaxxen qed narawh kemm ħajħaxxen fuq television bħalissa jiġifieri qed bil-qis tajjeb le mhux sajħaxxen di dejjem ngħidilkom tipprovaw xtitlu fil-qis wieħed il-qis wieħed ħajħaxxen meta libsa tkun bil-qis tiegħek tajjeb m'għandekx problema. Issa ħnaddu fuq visco jersey mod ieħor u ħanilqgħu magħna lil Marjella. Marjella hija l-modella l-ġdida li ħatibdew tarawha residenti magħna fil-ġemat li ġejjin għandha libsa bit three quarters hekk ħatibdew tindunaw iktar ma ħajgħaddi ġemat issa il-komma ħatinqata' tajduli ma bis-serjetà jew ġeja l-kesħa ħataqtanna l-komma mhux jien naqtaħħa għax jiena m'inhiex il-bniedma li nagħmel il-fabrika il-tessuti, ġifieri kif jaħdmu huma l-pajjiżhom aħna xogħol tal-komma ġifieri tkwart jew. Ġermenti jagħmluha cap sleeve, jagħmluha black mimax kif għattilkom fil-ġimgħat li ġejjin. Il-heating issa ħajju ħafna barra x ikun kesaħ, allura ħajjagħmluha l-heating tagħhom. U aħna ġeneralment hawn Malta t-tessuti kollha tagħna jiġu minn barra. Ma jkunx made in Malta. M'hemm xejn ħażin kieku ġej minn Malta ma m'hawnx fabriki li jagħmlu dak it-tip ta' production, jiġifieri aħna l-ħwejġ qed jiġu kollha minn barra. Għalhekk inti sib dik il-libsa, għamel l-akkwist tagħha x'inkella ħadd itlifha. Tadatta eżatt. Ekku. Mela, xi ħaġa każwali fuq Amanda għandha jeans lid-darba jiddaqxej faded u jisum kemmex minn naħa t'isfel, għam inti raċċontorin fuq it-tonalità tal-blu u għam inti dak il-basket li tista' tagħmlu crossover fuq it-tonalità tal-blu, minn taħt għam inti la top crop top għax għandha figura perfetta. U qed nitkellmu fuq mara aktar żgħira la l-crop top ikun jixraqilha, noqogħdu daqsxejn attenti, please dal-crop top ukoll għax nibdew nikbru u nibdew insiru kważi 40 ħanejt 40 kważi jiena. Ma nibdewx nilbsu l-crop top tajli m'għandekx il-figura u għandek leta wkoll. Ġifieri noqogħdu daqsxejn attenti. Ġifieri inti temmen illi mhux għax għandek il-figura minn taħt kellha kollox soft wool ma kellha xejn lajkra, ġifieri ħajżhom mok cozy inti qed qasir it-top crop top u mbagħad tagħmiltilha dak il-cardigan bit-trimming tal-bluti. Xerqet ħafna, għandha figura tajba u għadha mara fuq l-20 sena. Però dejjem ħin naqbel miegħek ta' datta, mhux billi kollok jinna f'ċertu weta. Di oħra, Chanel jacket kif ħanilbisa dejjem fuq libsa, mela ħanorikom fuq libsa sempliċi kif ħatilbisa, u mbagħad I'm going to dress it down on a jeggings, mela ħanaraw fuq Catherine. Ta' huma l-istess il-kulur ftit differenti ta' Catherine edha trimming bl-iswed imnaqxajsa bit-turkwas, u min ngħidlek imma t-turkwas tħaltu mal-iswed minn flok qafleta minn fuq, qafleta minn naħa ta' nofs, taqfilha kif trid inti kif tħossok komdinti. U minn taħtek forsi tiftaħi li ftit il-ġaketta għam inti la shift dress soda. It-tip ta' shift dress li għam fuq Catherine bħalissa hija libsa, u rjom daqxej il-libsa lissa Catherine u dritta. Daw li l-bisti najdilom jinta z-zaza himam fasla l-nisa gbar. Ikun il-qis gbar, dan huwa l-istil modern, mux l-istil klassiku. Qabel kont naraw l-istil klassiku, sa naraw l-istil modern. U qed naraw kemm ġiet ħelwa fuqha. Għandu sull-lurex ukoll miegħu. Eżatt, għandu dak il-wet look, mhux lurex, l-wet look jisu għandu ġilda miegħu. Issa l-istess tip ta' Chanel jacket imma l-kulur ftit differenti, ġifieri għad bit-trimming bl-iswed imma mbagħad jisu jagħtik iktar fil-gris milli bil-blu, għam inti la jeggings. Jiġifieri I want to dress it down għax dil-ġaketta kif hanga għawdi għajjen fil-gwar.
il-gardarobba. Il-bista fil-miliet u ma tmistan il-bisa li għara għana jħana jidilkom kif jeggings tkellim tkemm il-darba, tistaw tilbsuħ bizzip jew minn ar-zip u dik prerogattiva tagħkom. Il-kamiżol minn taħt huwa tal-istreġġ dak il-lajkra ma' kollu refki għandu gost minn taħt hemm pattern biex tagħmel it-tibdil aktar lively u l-ġaketta gawdejn jew ħanagħmlu użu minnhex ma stax noqogħdu nixtru u nilbsuhom darba jew qed inħossni eleganti wiss tajjin bit-tfal. Għalhekk jiġu gost biha dis-sezzjoni għax tekonomizza wkoll il-ħlejjaq. Tekonomizza u nagħmlilhom kif jistgħu igawduhom. Għax dam ma nistgħux oġġett darba u daqshekk xi kultant anke għandek il-flus, trid tilbsu għax għalqalbek l-oġġett titgawdih. Ġifieri dan mhux kwestjoni ta' flus biss, kwestjoni li inti għandek dak fil-gwerba tixtieq tgawdih iżjed. Mela hija libsa l-istess għal darba oħra, waħda fuq tonalità ta' blu u waħda fuq tonalità ta' iswed bil-griż, dejjem oqgħodu daqsxejn attenti. Xed nerġa' nirrepeti fuqhom. Mela pers li tkellimt fuq żewġ nisa iktar ikbar mill-età, użajtilhom it-tajts iktar skur. Il-libsa hija daqsxejn qasira, mela wkoll trid it-tajts daqri iktar skur għax inkella kważi minn flok tiġi sabiħa kif qed naraw bħalissa x naħseb vera tidru ħelwin, jiġu vulgari minn flok jiġu sbieħ. U jiena blibsa sempliċi kull m'għandha soft wool dress rajin. Imma vera ħarġet sabiħa nerġa' ngħid għandhom ix-xar kollox eżatt, l-irtok kollox eżatt, alla kollox ġie eżatt. L-underwear minn taħt naċċena ħafna fuq dawk l-aċċessorji li jżidu minn taħt. Issa dejjem joqgħodu attenti hekk kienx it-tonalità tal-blu jew it-tonalità li ħanaraw fuq ri tassa li qed iswed jisu charcoal grey imħallad, mhux dak l-iswed skur qed iswed matta. Għamlitilkom dak il-basket jisu Chanel style miegħu wkoll u kif qed ngħidilkom l-istess fuq Paulette li biss tittajt daqsxejn iktar ħoxnin għax il-libsa hija qasira u għax il-mara daqsxejn ikbar alla jkun jixraq ilha t-tajts naqrexxen, noqgħodu daqsxejn attenti fuq dawn l-affarijiet. Issa fuq it-tajts il-ħoxnin hekk mhux nitfgħu żarbun ċar l-ewwel net ma kienx jiflaħ li jqgħod żarbun ċar iż-żarbun qatt skur. Imma jiena jgħidu want to dress it down. Kif ħatamlu għad dress down din il-libsa? Tajts eħxen milli qed naraw ġifieri dak l-opejk id-denjer oħxon u bil-boots. U tibdi l-oħra. U denim jacket, aw denim jacket ta' mara u kollu xefejt kun ta' tfajla. Look kohra. Rajt, għoddumna mirilkom u kolla. Bid-denim u bil-boots, tajta laqta differenti. Oħra, ħat ma jkun jafli l-istess libsa. Mela, għal darba oħra l-istess libsa l-un jisom edem competition. Li u li ħat għazel, għek dejt nċajta maħħom jifek għarra tjitqu. Għaxet ta' mara l-un competition bejnietkom. L-istess libsa żewġ tonalitajiet differenti, imma żewġ tonalitajiet vera klassiċi. Ġifieri minnu b'dik il-mara klassika minn trid dik il-libsa li ħad gawdija tibqalek fil-gwardarobba u ħad tilbisa u terġa' tilbisa x'misa tmurlek il-moda tagħha. Dawn huma dawk iż-żewġ il-biesi. Ta' Monika hija kulur jisu beige dak in-nud iktar skur mbagħad miksib l-iswed. Żididilkom dik il-ġiżirana aktar chunky chain. Qed taħsbu li forsi hemm top dak jisu crop top ikun jattilek anke dik in-naqra żaq u żarbun mhux nud ara tollilkom. Iż-żarbun oqgħodu attenti mhux nud imma iswed mal-kisi li għandha taħt il-libsa. Alright? Qablu mhux daqshekk faċli, ma fl-istess waqt joħroġ isbaħ l-iswed ukoll. Proset. Issa ta' grey seda' jisa' silver grey tagħti daqsxejn dak iċ-ċelestina li għatlek kulur klassiku ħafna dik il-mara klassika dawn huma l-ilbies jaddattati għalija kemm il-komma kollox. L-istess di marret iktar ġiżirana di darba aktar dejnti mhux dik il-ħaġa ċeqgħu ċanki. U għamlitilkom issa sejra function flaxija x'iż-żarbun għamlitu bis-silver. Silver ileqq. Nixtieq tinnotaw daqsxejn iż-żarbun, ġifieri iż-żarbun mhux qiegħed silver matt tista' tmur filgħodu bih, dak mhux ta' filgħodu. Dak ileqq shine, jiġifieri għal flaxija u libsa tajta dimensjoni oħra. Din hija t-tip ta' libsa rajin li jgħidulek isman di tiġ marriċ immur overboard imma rrid inkun nidher li għal tiġ u ma marx ilbes dak leaving u marx affarijiet eċċentriċi fuq. Libsa li ngawdi dawn huma żewġ tilbis jadhom kif raw issa li ħadkun pulita, klassika u ħad gawdijom. L-ħar snin ta' din il-ġimma. U tittadina t-tip tal-ġimma u koll. Ħanajdlek it-tip tal-ġimma. Isma' t-tempet jenbidel. Si post issa hekk bambinini tibdew qilbu l-gwardarobbi naf li għandkom ħajja maġlek għax jiena għaddejja minn dik it-tip ta' ħajja ma' forsi mqar il-ħadd tiddedikaw naqra dak il-ħin tibdew taqilbu l-gwardarobbi. U nibdew noħorġu l-ġgiget. Nittama li l-ġgiget kienu merfuqajn tajbin għax dik l-imbirka spallira li kemm il-darba tkellimt fuqha. Għax tirrovinawhom l-affert l-ispallira tkun daqsxejn mawġa minnaħa ta' wara. Dak l-ispallira titkun daqsxejn mawġa. Dak huwa lon, all right, innaħa ta' wara. U għaliex inti ġiek tiġib l-ispallejn. Ġifieri qogħdu attenti li l-ispalliri qegħdin tajb jekk akkwistajtu xi ġgieker ġodda, qogħdu attenti li qed iddendluhom tajb u tal-ħanut tajdulhom. Hekk joġobkom l-istabilimenti tuwinna l-ispallira li għandkom. Għax dik tgħin, għax forsi tmorru d-dar u ssibu li m'għandkom spallira adattata għal dak il-kowt jew il-ġaketta. L-aħħar tnejn ta' din il-ġimgħa l-istess tip ta' materjal imma dik darba minn flok waħda libsa u l-oħra libsa waħda għandha libsa
fuq is-soft wool qiegħda sewda bil-beige, bil-comma three quarters. U l-materjal soft wool jiġifieri qed neqilbu texture eħxen. Libsa ħilwa ħafna b'dak il-gathering hekk fil-ġemp, nitkellem kemm il-darba kemm utli dak il-gathering hekk fil-ġemp, u mbagħad ħanaraw l-istess tip ta' kwalità did-darba fuq top verament modern. Mela qalzit klassiku li nitkellem dejjem fuqu, importanti li jkollkom fil-gwardarobba u min jgħidli imma jinxorta naraħna qawwiesa fuqi, imma x'fil-verità jkollok saqajk daqsxejn irqiqa żejjed għax ara kemm mhuwiex wiesa. Issa għandek saqajk irqiqa daqsxejn iżjed minn ta' normal, iddejqu jkollok u t-top tiegħek ħajkun jgħid iktar flow minn naħa ta' qudiemek iddur li ftit Marjella ddum lisek daqs 3 sekondi dur li ftit, please. Hekk dur b'żax miskema femniex. Għandu gost hekk minn wara. Ekku. Alright, għandu gost verament ħelu. U din rid ngħidilkom li anke mara naqri kbar fleta tista' ddur Marjella, tista' tilbsu dak it-tip ta' top, jiġifieri mhux dejjem fuq Amanda biss fuq iż-żar biss daw it-tip ta' tops li kollhom dak il-gost wara. Dejjem ta' datta ma' minn flok hekk jista' jkun li ħa toħroġ iktar pulita qalzit klassiku minn flok jeggings. Dejjem adatta u grazzi Fiona Mikallef, niltaqgħu miegħek il-ġimgħa d-dieħla għall-aktar moda u aktar ħwejjeġ. Infakkarkom fil-kompetizzjoni li għandna fuq il-paġna sibtek fuq Facebook hemm il-kompetizzjoni ta' All Styles. Għamlu like fuq il-logo u jiġbu l-mistoqsija tal-lum. Bħalissa huwa żmien x'qed inbidlu rridu nbidlu l-gwar min ta' sajf għal ta' xitwa. Rajt xi ħadd minnkom jista' jerbaħ 5 euro voucher xihom fuq mingħand All Styles. Infakkarkom ukoll fil-kompetizzjoni tal-Beauty Team, kum qed tagħmlu like fuq il-logo ta' Beauty Team fil-paġna sibtek fuq Facebook u hemmhekk ukoll sew terbħu trattamenti grazzi lil Beauty Team. Mela nfakkarkom ukoll minn hawn u ftit sekondi oħra ħa morru ftit riklami dalwaqt għandna ħafna aktar affarijiet minn taħbib u għadewwa, ħafna aktar filmati esklusivi, għandna s-sodda ta' sibtek, għandna xena esklusiva minn ta' stretta. U wkoll ħan niltaqgħu ma' Felix Buzuttil għandna sorpriża lih, però apparti minn hekk ħanaraw id-dar ta' Felix Buzuttil id-dar il-ġdida tiegħu. Dan kollu waqt sibtek minn ftit joħorqgħu magħna.